nisimok lum fiskit il-kelma tkun id-dawl bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Insellmilkom hawn preżenti fis-Santwarju ta' Marija. Insellem il dawk kollha li qegħdin jisimgħuna f'pajjiżna u barra minn pajjiżna. Nistedinkom biex tingħaqdu magħna għal din it-talba tal-Qudiesa. Għamlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru b'mod speċjali min naħa tiegħi se noffri l-Qudiesa għar-Roħ Franġisk Portelli. Qegħdin fi żmien, għadna fi żmien ta' matul is-sena liturġika, hija ġurnata ferjali l-erba' u għalhekk se jingħamel Qudiesa ta' San Giuseppe. Nitolbu l-San Giuseppe mod speċjali għall-familji tagħna. Biex inkunu denji u jkun jistħoq ilna ħuti, ejjew nitolbu l-Mulej jenna u jaħfrilna. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna u dan għamiltu biex issalvana Mulej ħnina. Int min rajk, min jeddek b'ritmu tagħlina fuq is-salib Kristu ħnina. Int li bil-mewt tiegħek ftaħtilna t-triq tas-saltna tas-sema Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna b'nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, bi provvidenza tal-għaġeb oġbok tażel lil San Giuseppe, barus tal-om imqazza ta' ibnek. Għamel nitolbuk li bħalma nożżuh bi protettur tagħna fuq l-art, hekk ukoll inħossu l-qawwa tat-talb tiegħu għalina quddiemek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Jiena dnibt meta għamilt ċensiment, imma dawk in-nax x'għamlu? Qari mill-ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien is-Sultan David qal lil Ġoab u lill-kmandanti tal-eżerċitu li kienu miegħu: morru duru ma' tribujiet kollha ta' Iżrael minn Dan sa Birsaba u għaddu il-poplu biex jien ikun naf l-att tal-poplu. U Ġoab tal is-Sultan l-att taċ-ċensiment tal-poplu li kien ilaħħaq għall-Iżrael 800,000 raġel kapaċi jissielet ix-xapla, għal Ġuda 500,000 raġel. Iżda wara iċ-ċensiment tal-poplu, David ħass qalbu ttaqtaq u qal lill-Mulej: dnibt bil-kbir li għamilt issa. Mulej, neħħi nitolbok dan il-ħażin tal-qaddej tiegħek għax bellaħt bil-bosta. X'ħin David qam filgħodu, il-Mulej kellem lil Ġad il-profeta, il-veġġen ta' David u qallu: muru wejt lil David, dan jgħid il-Mulej: 3 ħwejjeġ inqedlek quddiemek, għażel waħda minnhom u jiena nagħmililek. U Ġad maran David u ħabbarlu qallu: trid int li jiġuk 3 snin tal-aks fuq l-art, jew taħrab għax 3 xhur minn quddiem l-għadu tiegħek u jiġri warajk, jew nkella li jkun hemm 3 ijiem pesta f'pajjiżek. Issa ħsibha u wejdli x'inwieġeb lil min batni. U David wieġeb lil Ġad: inħossni f'diqa kbira, ħallini naqa' f'idejn il-Mulej għax kbira l-ħnina tiegħu, imma ma rridx naqa' f'idejn il-bnedmin.
U bil-mulej bat il-pesta f'Iżrael minn filgħodu sal-ħin miftijem u mietu mill-poplu minn Dan sa bil-Saba 70,000 ruħ. Meta l-anġlu kien sejjer imittidu għal fuq Ġerusalem biex jeqrida, il-mulej sobbih mid-deni u qal lill-anġlu li kien qiegħed jagħmel ħerba mill-poplu: Biżżejjed, żomm idek. Dak il-ħin l-anġlu tal-mulej kien dejn il-qija ta' Rawma, il-Gebbusi. X'indavit lemaħ lill-anġlu jaħba tan-nies, kellem lill-mulej u qallu: Arani, jiena dnibt u jiena għamilt id-deni, imma dawn in-naat x'għamlu? Ħajkun nitolbok idek fuqi u fuq dar missieri. Il-kelma tal-mulej. Aħfir li mulej il-ħażen tiegħi. Ħin il-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu d-dnub tiegħu mistur. Ħin il-bniedem li ebda ħażen ma jgħodlu il-mulej u ma għandu ebda erf qalbu flimkien. Aħfir li mulej il-ħażen tiegħi. Id-dnub tiegħi jinstqarrejtlek u bil-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jiena għedt quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u inti ħfirtli il-ħażen tad-dnub tiegħi flimkien. Għalhekk kull minu tajjeb lilek jitlob fi żmien in-niked. Jekk ifuru l-ilmijiet kotrana li qatt ma jilħquh flimkien. Int kenna lija mit-taħbit ħarisni, iddawarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom jgħid il-mulej u huma jimxu warajja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh beqgħu jistaġbu u jgħidu: Mnejn kisbu dan kollu? U x'inhu dan l-erf li jingħatalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bidejh? Dan mhuwiex il-mastru Daxxa bin Marija u Ġagbu u Ġose u Ġuda u Xmun? Uħutu l-bliet mhumiex hawn magħna u huma skandalizzaw ruħhom minħabba fih. Qalilhom Ġesu: Ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlef li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom u baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ġesu mar idur l-irħula u dawk li nħawwi u baqa' jgħallem. Il-kelma tal-mulej. Riflessjoni fuq l-ewwel lezzjoni. Wasalna fl-aħħar kapitlu tat-tieni ktieb ta' Samwel. David imdaħħal ħafna fi żmien, xieħ, u bagħad rid ikun jaf kemm għandu nies fis-saltna tiegħu. Morru
Għal il-ġeneral kien jismu Joab, dak li l-biraħ tkellemna miegħu li qatel it-tifel ta' David Absalonne, Joab lill-Absalon, Joab. Għaxin kollox marbut, biċċa mal-oħra fl-iskrittura. Qabbat il-Joab, il-ġeneral, għallu mur għoddu it-tribujiet kollha ta' Izrael minn fuq sa' isfel, minn Dan sa' Berseba, għoddu l-poplu biex inkun naf l-għad kemm għandi nies. Il-poplu kollu. U Joab għamel hekk, taħ il-numru, imma induna David li jagħmel nuqqas kbir. Dineb qalbu taqtaq u qal lil-mulej dnibt bil-kbir. ħatatti gadol bil-ludej, ħtejt ħtija, għara kemm joqrob l-ludej lejn il-Malti. ħatatti, jiena ħtejt, jiena għandi ħtija, gadol kbir. Insomma, dbellaħt, eccetera. U hemm bżonn tal-mediċina. U Alla qallu il-David tara san qiegħed 3 kwalitajiet ta' mediċina. L-interpreti tal-iskrittura jistaqsu għaliex ġara dan il-kastig hekk kbir fuq David, fuq is-sultan. Hemm diversi interpretazzjonijiet għaliex, ħasemmilkom 2 biss jien. Number 1. David bat jgħod in-numru ta' nies biex imbagħad ikun jista' jiġbor minn għandhom it-tribu, it-taxxa għas-saltna tiegħu u għat-tempju. U hawnhekk dan huwa kien l-ewwel nuqqas ta' fiduċja kbira ta' David falla. Allura Alla lil David rid jgħidlu ma tistax tistrieħ fuq dak li hu materjali biss. Tiftakruha dik il-ġrajja l-oħra marbuta mat-tempju meta kien hemm numru ta' Fariżej u Sadduċej u Erodjani staqsew l-apostli qalulhom li mallem tagħkom ma jħallasiex il-ħaraġ fit-tempju, u ġis qallu mura qbad ħut, eċetera, eċetera. Kien hemm obbligu li l-poplu jagħti darba fis-sena almenu xekel jew ftit iktar lit-tempju. U allura David ipprova jsir jaf kemm għandu nies biex imbagħad dawn ikun minn għandhom ikun jista' jiġbor it-taxxa għalih għas-saltna tiegħu u għat-tempju. It-tieni raġuni għaliex Alla bagħat il-kastigi fuq David u fuq in-nies. Għaliex meta bagħat il-Joab jgħod in-nies, hawnhekk hawn osservazzjoni interessanti ħafna, ma qallux ma Joab ma għodx in-nies li kienu lut, li kienu obbligati iħallsu t-taxxa, imma għodt il-bnedmin kollha, in-nies kollha tas-saltna ta' David, jiġifieri għandna lut u pagani, il-gojim. U kien hemm projbizzjoni kbira li dawn ma jistgħux jitħalltu flimkien. Għaliex? Għax hekk ġara hekk għadu jiġri ta' għax il-ħajja laxka, il-ħajja li ma tantx fija il-ġiem, 3 ġiem, jiġifieri żomm il-breaks fuq is-sensi tiegħek. Allura ħajja miftuħa tirbaħ fuq il-ħajja ftit jibsa. Bħalek allura ma għandniex immorru qudies, għax fi żmien il-Covid ma konniex immorru drajna, għejnilek il-nifsek, għax il-ħajja titġildilha. Allura hawnhekk hawn Joab mar jgħod
il-dak li huma lowt ma dawk li mhumiex lowt u din kienet kif fil-fatt hekk kien jiġri ta' il-poplu ludi ħafna drabi għalhekk kien ħodu l-għoġol tad-debb. Għalhekk kien jiġilu hekk għax kien jitħallat ma' popli oħra li ma kienux lowt u kienu jħallu l-liġi tagħhom jitilqu u joffru sakrifiċċji flok lill-Alla wieħed lill-Allat u jitilfu l-fidi tagħhom falla. Allura dak kien nuqqas ieħor u ta' dan in-nuqqas David kellu jwieġeb għalhekk allura Alla qallu isma' żbaljajt jiena dnibt. Dawn huma żewġ interpretazzjonijiet għaliex imbagħad waqa' il-kastig fuq in-nies fuq David u s-saltina tiegħu. Però hawn eċċezzjoni sabiħa ħafna. L-anġlu kien sejjer imitt idu fuq il-belt ta' Ġerusalemm. Imma l-mulej qallu biżżejjed. Żomm idek. Dik hija belt għażiża għalija. Dik hija belt qaddisa. Dik hija belt li tara ħafna u ħafna. U dak l-anġlu tal-mulej ħanajdilkom u taf ngħidilkom kien qiegħed ħdejn il-qija l-andar ta' Arawna l-Ġebużi u dik il-qija il-qudiem David xtra fejn imbagħad it-tifel tiegħu Salamon bena it-Tempju ta' Ġerusalemm. U għalhekk dak il-post huwa post qaddis u għadu post qaddis għall poplu ludi għax hemmhekk kien hemm it-Tempju, kien hemm il-glorja ta' Alla li niżlet fit-Tempju. U għalhekk il-belt ta' Ġerusalemm kemm għall-Lut u kemm għalina hija belt xi ħaġa li għandha tifsira partikulari. Ejja ħuti għalhekk nitgħallmu minn dan it-tagħlim tant sabiħ biex il-bniedem ma tantx jintefaħ bħalma mar jintefaħ David fix-xjuħitu, imma iżomm lilu nnifsu f'postu dejjem taħt il-limiti tas-Sinjur Alla. Inqumu bil-wifqa ħuti jeżies Alla jaf li aħna bnedmin dgħajfa u jinsab dejjem lest biex jgħinna għal quliet il-Knisja biex iħossu l-faraġ ta' Kristu ħuhom nitolbu. Biex fuq l-eżempju ta' Kristu li kif smajna fil-qari tal-Evanġelu kull nhar ta' Sibt kien imur fis-sinagoga ta' Nażaret, aħna f'jum il-mulej inħarsuh billi nisimgħu il-quddiesa u l-kelma ta' Alla nitolbu. Għal dawk ħutna li jitfixklu quddiem il-ħtijiet tagħhom u tal-oħrajn nitolbu. Nitolbu għall familji tagħna, għall ħaddiema u għall moribondi biex għat-talb ta' San Ġusepp jaqalgħu minn Alla dak li jeħtieġu nitolbu. Dawn it-talbiet mulej u oħrajn maqfulin fil-qalb tagħna inresquhomlok permezz ta' Ommok u Omna Marija int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Missier Qaddis, se nofrulek is-sakrifiċċju ta' tifħir u fiċ-ċokontana nitolbuk biex fis-servizz imqaddes li nagħtuk ikollna l-għajnuna tat-talb ta' San Giuseppe li jint fuq din l-art għedtu biex bis-seta ta' Missier iħares il-libnek il-waħdini Ġesu Kristu li jgħix bisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidsu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Fit-tifkira ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust li jintajtu barus lill-Verġni Alla, ir-raġel fidil u għaqli li jint għedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' Missier iħares il-libnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu Ġesu Kristu Sidna. Biex ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġlu, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art. Osanna fil-ola ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, radd il-ħaj, qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom u Alla tiegħek. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli u qal ħudu biex xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej ħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa il-jum 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Franġisk Portelli, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqadsum Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apposti San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Niġi saltnat ikun li tritin kif is-sema hekk dak l-ard. ħobżna ta' kuljum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja li jinaħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Iżda jgħid kelma waħda.
jew nirringrazzjaw minn qalba l-mulej għal din l-ikla din iċ-ċelebrazzjoni li għamilna flimkien u nitolbuh jagħtina l-qawwa u l-grazzja li nimxu fit-tagħlim tiegħu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla, nitolbu. Mulej, int saħħaħtna u qawwejtna bis-sagrament tiegħek li jagħti l-ħajja. Għamel li naqduk tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija quddiemek, bil-għajnuna tal-eżempji u t-talb ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust u ubbidjenti li qdiek tajjeb biex isseħħu il-misteri kbar tiegħek bi Kristu Sidina. Amen. Illum qabel ninfirdu minn xulxin infakkarkom li bħallum 100 sena ilu daħal fid-dar tal-Missier Franġisk Portelli tal-Pjaga l-Moħbija. Jiġifieri dak iż-żagħżugħ mill-Arb li l-Madonna minn dan il-post 6 darbiet ikkomunikat miegħu biex ixerret id-devozzjoni tal-Pjaga l-Moħbija għal min irid mhux bil-fors. Wara l-qudiesa ħaninġabru qrib il-qabar tiegħu nagħtikom din it-talba tal-Pjaga l-Moħbija u mbirku l-fdalijiet tiegħu għal min jixtieq ninġabru hawnhekk fil-kappella tal-Kunċizzjoni. Mhux hekk biss, għada fil-Knisja tal-Arb sassir konċelebrazzjoni mmexxija minn Monsiur Trevor Sultana li jwassal messaġġ tal-okkażjoni li għada fis-6:30. Is-Sibt fit-3:30 anke intom tistgħu tiġu jekk tridu tkunu tafu iktar dwar min kien Franġisk Portelli u x'messaġġ ħallietlu l-Madonna. Fit-3:30 fis-sala jibda l-isqof introduzzjoni u mbagħad ħajkollna diskors dwar il-pjagi moħbija li jiġu tapinu fi żminijietna. Fis-6:30 qaddes l-isqof hawnhekk il-pontifikal tal-okkażjoni. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu s-Santu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapini, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dej. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. F'din il-kappella tal-Immakulata Konċizzjoni hawn mitfuna Karmela Grima u ma' ġenba hemm imbagħad